Kif tiddeskrivi l-ewwel imtijak bħala membru tal-Parlament Ewropew? Jiena ġejt ikkonfermata bħala membru fil-Parlament Ewropew fl-ewwel laqgħa fi Strasburgu fil-plenarja fejn il-membri tal-Parlament Ewropew kollha jiltaqgħu ġewwa Franza għax hemmhekk hemm bini tal-Parlament Ewropew. Mill-ewwel jiena hekk kif ħadt il-ħatra tiegħi għamilt l-ewwel intervent tiegħi fil-plenarja fejn jiena staqsejt lill-Kummissjoni Ewropea biex tagħti lil Malta data definitiva fuq meta se tipproponi proġett permanenti fuq ir-relokazzjoni tal-immigranti u minn dakinhar bdejt inkompli l-ħidma tiegħi fil-kumitati. Fi Strasburgu hija daqsxejn differenti minn fi Brussell, għax fi Brussell inti tiltaqa' fi gruppi żgħar, fi Strasburgu tiltaqa' fi gruppi kbar u inti bħala Maltija jkollok daqsxejn iżjed xogħol x'tagħmel biex tinstema u biex turi lin-nies inti minn fejn inti u x'interessi qed tipprova tirrappreżenta fil-każ tiegħi. Peress li jiena mpoġġi fuq il-Kumitat tal-Ġustizzja u tal-Affarijiet Interni u tas-Suq Komuni, allura l-interessi li jiena appoġġejt hemmhekk kienu dawk f'dawn il-qasam biex nirrappreżenta lil Maltin u l-Awċin bl-aħjar mod li nista'. Kif tiddeskrivi l-fatt li inti ħadd post Simon Busuttil fil-Parlament Ewropew? Kien faċli għalija għaliex l-impatt li ħalla Simon fil-Kumitat li jiena ħadd postu fihom kien tant kbir u tant eċċellenti li d-diffikultà jew il-challenge hija sa tiegħi biex inkompli fuq il-ħidma tiegħu. Kulħadd laqani b'mod verament b'diraħ miftuħa u kulħadd qal li ejja ħankomplu naħdmu fuq dak li tkompli tagħmel dak li beda diġà Simon Busuttil fil-fatt hekk qed nagħmel. X'kien l-ewwel pass li ħadd bħala membru tal-Parlament Ewropew? Ekku, jiena nara l-rwol ta' membru tal-Parlament Ewropew bħala ambasċatur ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Hekk kif tlajt jiena mill-ewwel qatt li xogħli f'din l-aħħar sena tal-leġislatura, l-leġislatura dal-waqt se tispiċċax sena biss tbaqala, ser tkun biex naħdem biex kull ma ngħid jirrifletti tajjeb fuq Malta. Jew kull ma ngħid iġib lill-Gvern bħalissa ta' Malta biex jirrisponda ċerti mistoqsijiet. Waħda mill-ewwel affarijiet li għamilt hija li jiena staqsejt lill-Kummissjoni Ewropea biex tagħti l-pożizzjoni tagħha fuq il-pass li ħal l-gvern fi ftit jiem wara l-elezzjoni ġenerali biex ineħħi lill-President lill-Chairman tal-Malta Communications Authority. Din hija awtorità indipendenti, l-indipendenza tagħha hija garantita mhux biss mill-liġi Maltija, iżda wkoll mill-liġi Ewropea u allura jiena nara li din it-tneħħija ta' dan iċ-chairman tmur kontra l-liġi Ewropea u staqsejt lill-Kummissjoni Ewropea biex tikkonferma dan. Jiena hekk ħan kun qed nagħmel fil-rwol tiegħi bħala membru tal-Parlament Ewropew, hekk kif nara li hemm liġi Ewropea li qed mhix qed tiġi osservata ser nkun fuq ta' quddiem biex nitkellem. Issa ħanistennew ir-risposta tal-Kummissjoni Ewropea għal mistoqsija tagħna, iżda verament nixtieq ngħid li jekk il-gvern tela dan il-gvern preżenti tela fuq il-bażi ta' meritokrazija u Malta tagħna l-koll, verament issa qed bil-bilaġir tiegħu speċjalment fil-konfront tat-tneħħija tal-Chairman tal-MCA qed verament qed jimbarazza lil Malta u lil Maltin kollha fl-Unjoni Ewropea wkoll. Kif tiddeskrivi l-proċess ta' tiġdid fil-Partit Nazzjonalista? Vera ħosni kbrija li jiena parti minn dan il-proċess ta' tiġdid li jiena membru tal-Parlament Ewropew ġdida għall-lavorja ili nimmilita fil-partit għal iżjed minn 10 snin, kemm fl-MZPN u fl-oqsma differenti tal-partit, iżda issa li ġejt eletta u għandi pożizzjoni fejn nista' ninfluwenza il-politika Ewropea fejn għandha x'taqsam ma' Malta, allura nħossni verament kbrija li jiena parti minn dan il-proċess biex il-Partit Nazzjonalista jiġi u jkompli jkun f'moħħ il-Maltin u l-Awċin bħala l-partit verament Ewropew, il-partit li wassal biex Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea, il-partit li meta kien fil-gvern vera ħadem biex is-ħubija ta' Malta tkun suċċess, iżda issa il-partit li qiegħed fl-oppożizzjoni biex imun verament militanti fuq id-drittijiet tal-Maltin u l-Awċin bħala ċittadini Ewropej. Din is-sena hija s-sena ta' ċittadinanza, ħankun ukoll qed nimmilita u naħdem biex id-drittijiet taċ-ċittadini verament ikunu mħarsa u jiena peress li jiena ta' fil-Parlament Ewropew xogħli hekk sa jkun. Kemm hu importanti li l-ħidma bejn iż-żewġ Ewroparlamentari Nazzjonalisti tkun ikkoordinata?
Huwa importantissimu il-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew hija kif qed inti magħmula biss minn tnejn membri tal-Parlament Ewropew kemm jien u kemm David, għandna relazzjoni tajba ħafna, naħdmu ħafna flimkien l-uffiċċji tagħna fil-komunikazzjoni dejjem qed jitkellmu flimkien biex ikollna pożizzjonijiet tajbin, pożizzjonijiet li rappreżentaw il-valur, il-prinċipju anke l-politika tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew u għalhekk verament qed at looking forward għal din is-sena li ġejja biex inkompli naħdem mill-viċin ħafna ta' David Kaza. Biss mhux hekk, Matthew, rridu mmorru wkoll lil-in nemmen li bħala is-sitt membri tal-Parlament Ewropew kollha dawk li jirrappreżentaw ukoll lill-Partit Laburista rridu naħdmu flimkien biex l-interessi tal-Maltin u l-Awċin verament jiġu rappreżentati. Aħna sitta biss minn 750 membru tal-Parlament Ewropew. Jekk ma naħdmux flimkien, jekk ma nirridux ħabel wieħed, verament ħajkollna problema. Ħanibdew bil-komunikazzjoni tajba ħafna diġà bdejna jiena u David nispera li din tiġi riflessa wkoll fil-komunikazzjoni u fir-relazzjoni magħna tal-membri tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew. X'inhu l-pjanijiet tiegħek għal wara li tintemm din il-leġislatura? Ekku jiena ħriġt tal-Parlament Ewropew kemm fis-sena 2004. Meta kont għad-diżajra ħafna kif ukoll fis-sena 2009. Issa ili membru xar, nispera naħseb li jiena għamilt ħafna xogħol diġà, iżda tbaqa' ħafna ħafna xogħol x'nagħmel. Meta jasal il-waqt biex il-Partit Nazzjonalista jagħżel il-kandidati tiegħu għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, issa ngħaddiħla jekk alla jrid nara wkoll dak iż-żmien jekk il-partit jaħsibx li jiena għandi nkun fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista. Jiena nixtieq inkompli naħdem fil-qasam Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li dejjem jiena emmint fih, emmint fil-politika tiegħu u allura naħseb li jekk il-Partit Nazzjonalista jidħol f'din il-kampanja għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew b'viżjoni ċara, b'mod politika kostruttiva, viżjoni Ewropea li kulħadd ikun jista' jifhem li dan huwa l-partit li dejjem kellu għal qalbu il-post ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, allura naħseb li jekk naħdmu ħafna, jekk immorru quddiem il-vot, quddiem il-poplu Malti, quddiem l-elettorat is-sena d-dieħla u ngħidulhom jekk jogħġobkom għatu l-fiduċja tagħna fil-Partit Nazzjonalista jiena għandi fiduċja li ser nexxielna immorru aħjar milli morna fis-sena 2009.